Merħba, jina Sara. Illum ser naqralkom il-bawxati ta' Ġuġina. Miktub minn Marija Laura Vella Clark, disinni ta' Suflask u publikat minn Klab Kodba Maltin. Iċ-ċurkett ta' Zija Perlina. Ġuġina kienet tħobb iġġemma ċrieket. Jekk kienux ċrieket tal-ħadid, tal-plastik, tad-deb jew tal-fidda, ileqqu jew ma jleqqux, l-aqwa li jkollhom forma tonda u jkunu żgħar biżżejjed biex joqogħdu mqarfsu bal-werrej. Min jaf omma kemm il-darba xtrat jew qalat xi ċurkett bħala rigal u wara jomej ma sabitux aktar. Darba fost l-oħrajn, Ġuġina għamlet waħda tinkiteb. It-Zija tagħha Perlina li kienet tgħix fid-dar magħhom kienet ilha xi sentejn tiltaqa' ma' Antoninu. Kien ġuvni kustuż, bil-għaqal, tħuli u anke lil Ġuġina tgħidx kemm kien iħobbha u jieħu ħsiebha. Kull darba li jmur id-dar, irħilu jieħu xi ħaġa ġdida għaliha. Daqqa kien iġibilha xi pupa, daqqa xi ħaġa biex tpinġi fuqha u daqqa xi biċċa ċokkolata. Jew ħelu mir-roża bit-sokkor fuqu li tant kienet tħobb. Kien il-ħadd war nofsinhar meta fid-dar tal-familja Formosa instema' għajjat u twerżiq li jġenġel il-ħitan. Ġożett! Ġuġina! Ejjew, ejjew! Daħlet tajjat Perlina. Ġuġina u omma għal naqra ma tgerbux it-taraġġ biex jinżlu jaraw x'kien ġara. Lanqas setgħu jarfu jekk Perlina kienx qiegħda titħaq jew tibki bil-konfużjoni li kellha fuqha. Araw x'tani Toninu! Ma xi ċitament għandi fuqi, lanqas irrid nemmen. Ara xi ġmiel! Ara kemm ileq! Ara l-fossa daqs x'fiha. Dan żgur swieħ mal-5,000 euro. Fost it-tixjir tal-idejn u l-istaġib kollu, Ġuġina u omma rnexxilhom jilmħu ċurkett kollu deb abjad, b'fossa li jekk tħares lejha fid-dawl li kollok bżonn tilbes in-nuċċali tax-xemx. Għandek raġun tifraħ Perl. Ejlu proset lil Tonine. Allura, meta se tiżżewġu issa? Staqsita Ġożett bit-tama li oħta Perlina tfittex titilqilha mid-dar malaj kemm jista' jkun. Sa 3 xhur oħra nkunu miżżewġin. Ma rridux indumu issa li nafu żgur għal xulxin. Hekk jew bekk diġà għandna fejn noqogħdu. Wiġbita fil-pront Perlina. Kif semet hekk Ġożett ridet ittir bil-ferħ. Kien ilha 12 sena mwikkija b'oħta żgħira wara li kienu tilfu lil ommhom u l-missierhom. U għalkemm kienet oħta, xejn ma kienet faċli tgħix magħha. Kienet dejjem tgerger, tagħmel l-istorbju, trid issib kollox lest u tippretendi li kulħadd jagħmel kollox kif trid hi. Donna d-dinja kienet iddur magħha. Malli tfaċċa d'Antoninu ma ngħidilkomx kemm il-wieda għamlet ma' Santa Marija tal-Grazzja biex jibqa' jissapportiha u xi darba jeħlisa minnha. U fl-aħħar kien wasal dan il-mument tant mistenni. Però ix-xorti li l-Ġożett ma tantx damet titqilha. Xi ġimgħa wara li kienet għodda waqqat is-saqaf blajjat, Perlina reġgħet qabdet tgħajjat. Ġożett! Ġuġina! Ejjew, ejjew! Ġuġina u omma reġgħu niżlu jiġru biex jaraw din id-darba x'se tanqala'. Intom x'taħsbu li ġrala Perlina? Taħseb li Ġuġina għamlet xi praspura minn tagħha? Saħħa.